Pajjiż sebaħ għal xeni mhux tas-soltu, bajt imkissra debri u kull forma ta' skart li tkaxkar bir-riħ qawwi tkissir tul il-kosta ħwienet u residenzi li ġarbu ħsarat. Sa anke Baga spiċċat tittellat l-art bis-saħħa tal-mewġ qawwi li ġew ikkaġunati miċ-ċiklun Harry. F'Witilajn b'mod partikolari għadhom evidenti l-ħsarat enormi il ħalli din il-maltempata. 24 sija wara li ċiklun Harry laqat il-lokalità ta' Witilajn, Net News dal-għodu jinsab hawnhekk propju f'Marsa Skala fejn warajja kif qed taraw hemm il-ħsara illi ħallit warajja din il-maltempata. Din hija ftit mill-ħsara illi hawn f'din il-lokalità kif il-maltempata ġarfet diversi żoni f'Witilajn. Net News tkellem mas-sajjieda, mar-residenti, mas-sidin tan-negozji illi ċertament xedu maltempata li ftit li xejn qatt raw bħala. Naħseb daqsdi ftit jekk rajna. Diżastru. Daħal l-ilma sa ġewwa, issa naraw xi ħsara taw. Jien għandi d-dajs għall-art u iktar bżajt mill-art milli kun qed fuq il-baħar. Il-baħar beda jgħid metru taħt id-dajsa. Net News tkellem ma' ħaddiem f'ġelaterija li tul il-jum ta' tlieta niżel il-ħanut ta' kif qalulu illi kienet jinħakem mill-ilma baħar. Kif għazalt jien xid-9 nofs l-10 diġà sibt il-ġiġa infaqqa u l-ilma żewġ piedi diel. Sal-5 nofs konna hawnhekk biex naqlaw bil-linja, nippruvaw nipproteġġu nara ma ħanna ħafna ksara fil-friġis, baqa' diel l-ilma bla diel hekk. Jisu ma tistax tikkontrolla f'xejn. Ovvjament ma stax noqgħod hawnhekk kelli nitla' fuq is-sufanijiet u fuq siġġijiet għax kieku jkaxkrek għax nkisser kollox. Tkellimna ma' sit ta' stabbiliment li sostna illi l-mewġ kien qawwi wisq tant illi sfortunatament ħadd ma seta' jlaħħaq mal-qilla tiegħu. Il-mewġ beda jdieħel kif tara kisser kisser kull hawnhekk beda jħereġ minn naħa l-oħra. Provajna nikkontrollaw, provajna nagħmlu minn kollox imma kienet vera diffiċli biex tikkontrolla. Dan fil-waqt li raġel ieħor insista ma' Net News li l-erba' filgħodu sab ħerba sħiħa fl-istabbiliment tiegħu. Hemm il-ħanut ġarrab ħsarat estensivi, hemm parti minnu ġifri li ġebel u saf, bid-dawl bis-suffett, amara spiċċat il-baħar għax ħarġet minn ġo ħanut. Equipment bażikament kważi tibda mill-bidunet. Il-ħsarat, id-dubju u l-isfidi li jinsabu ma' wiċċ dawn is-sidien u għadak illi issa jaffaċċjaw bil-għan li jkunu jistgħu jerġgħu jibdew mill-bidu. Għazbis tħalt għadni l-ġewwa għadni qed nħossni qed ġew film. Ma taqbad tidħol ġewwa u tixel l-affarijiet u mbagħad tibda tħossha. Tara kemm qed titlef nies, kemm qed titlef xogħol, kemm il-ġurnata tibqa' magħluq, sakemm tirranġa, kif ħadd irranġa. Arrimi, kollox ksara għandna ksara kbira. Dispjaċik tagħmel falbek. Għadu sissa l-baħar diħel ġol ħanut għadu ma waqafx. Kull ma tnamlu tinneħħu l-affarijiet li nisol qegħdin fil-bidu. Fejjem il-periklu mhux qed nidħlu, ġifieri għadna ma nistgħu nagħmlu xi. Intant, diversi persuni stqarrew li kawża tal-fatt li preżentament kien għaddej proġett max-xatt spiċċaw għal kollox mingħajr il-qoħ ta' xejn bil-ħadid ta' protezzjoni allegatament jispiċċa jagħmel aktar ħsara milli ġid u bil-mewġ iħabbat letteralment ma' biebhom. Il-baħar tala sewwa u kaxkarhom. Il-qoħ m'għandniex, il-problema tal-qoħ. Ara, jena il-problema li għandna wisfel, jena illi 15 years naħdem wisfel bil-ħanut. Il-problema li għandna hawnhekk kollu ġi vera ikonna l-maltemp, imma l-problema kollu ġi minn dal-proġett li hawn hawnhekk. Il-proġett li hawn hawnhekk kienu jafu li ġej ir-riħ, jafu li ġej dak il-maltemp kollu u baqgħu ħallew is-support dak il-pjanċi li għamlu. Il-pjanċi li għamlu ma taġi r-riħ kisser il-ħwienet kollha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg fil-Parlament diġà appella b'mod ċar ħafna biex il-Gvern jieħu azzjoni u jingħata kumpens xieraq lil dawk affettwati mhux biss negozji iżda anke bdiewa u raħħala. Tul il-jum sar magħruf fil-servizz tal-Gozo Channel spiċċa reġistri sospiż kmieni filgħodu minkejja li f'xi ħin kienu bdew il-vjaġġi lejn iċ-ċirkew iżda r-riħ qawwi illi baqa' jippersisti ma permettix illi l-vapur jidħol mal-mol. Anke servizz tal-fastferi kellu jitwaqqaf minħabba l-ħsarat kbar fuq il-faċilitajiet fejn jitniżlu l-passiġġieri fil-Belt Valletta. Intant, f'Witilajn fil-waqt li kienet għaddejja l-ħidma tkellimna ma' aktar sidien tal-ħwienet affettwati bil-Minority Leader tal-Partit Nazzjonalista f'Marsa Skala, John Baptist Camilleri, jisħaq
li issa il-ħidma trid tkun waħda kollettiva. Mill-ewwel bdejna naraw kif nistgħu nagħmlu biex kemm jista' jkun ma ħallux ħsara tikber u ma ħallux lil mijiet kemm jista' jkun jibqgħu deħlin kif għamlu dik is-sija u nofsa kemm ma konniex qegħdin hawnhekk. Grazzja t'Alla salvajna ħafna mill-affarijiet ukoll, ġifieri m'għandniex problemi maġġuri qed tifhem. Għaw ħafna nies għadhom ixxukjati, għaw ħafna ħsarat, għaw it-toroq għadhom magħluqin, però qed naħdmu biex kemm jista' jkun kollox jiġi għan-normal. Għaw ċerta ħwienet, għaw ċerta residenti wkoll li ġarbu ħafna ħsara, però dawn affarijiet li rridu niffaċċjawhom u konvint li 50 ġranet oħra nibdew nirkupraw minn din il-maltempata u żminijiet ukoll ikunu għall-aħjar. So far, l-affarijiet għal-li ġara mixin li direzzjoni tajba. Forsi nfittxu niftħu illum u qabel għada. Waqt li l-iskalejn din jippruvaw jirkupraw mill-ħażda illi sofrow tul il-jum tal-bieraħ bħalissa warajja kif qegħdin taraw il-maltemp għadu wieħed b'saħħtu il-barra mill-kosta ta' Witilajn. Il-mewġ oli il-baħar jaħbad b'saħħtu. Sa dan it-tant jiena Francesco Catania għal Net News.